Minħabba nuqqas ta' dokumentazzjoni, ftit li xejn għandna tarif dwar aspetti teatrali bil-Malti qabel żmien l-Ingliżi. Biss biex nifhmu l-iżvilupp tat-teatru bil-Malti, irridu nifhmu wkoll it-teatru ta' qablu, anke jekk dan kien jittella bil-sna oħra. It-teatru bil-Malti nistgħu ngħidu li beda verament fl-ewwel nofs tas-seklu 19. Jista' jkun li kien hemm affarijiet l-ewwel hemm qabel, però m'għandna la dettalji la ismijiet ma nafu kważi xejn. Allura l-ewwel data ċerta li nafu li tella xogħol teatrali bil-Malti huwa l-1838. Dik is-sena Luigi Rosato kien tella farsa tradotta mit-Taljan, mill-lider mit-Taljana għal Malti. Sewa Luigi Rosato kien kantant illi kien jaħdem mal-kumpanija tal-opera tat-teatru tal-opera ta' dak iż-żmien u fl-aħħar tal-istaġun kien ikollu bħal kantanti oħrajn serata ta' benefiċjenza, ġifieri serata fejn kien idaħħal il-flus mill-biljetti u ilaqqa il-nies li kienu isegwuh. U probabbilment hu kien l-ewwel wieħed li tella xogħol bil-Malti. Is-sena ta' wara għamel iktar kuraġġ u tella għal l-istess okkażjoni simili xogħol oriġinali li kiteb hu, xogħol li mbazzar famuż bħala l-ewwel dram oriġinali li nafu bil-Malti, dram Katerina, dram dwar l-assedju illi jaqbad storja magħrufa imma jagħtiha viżjoni teatrali. Huwa dram dwar din ix-xebba li tissagrifika ruħha għal-Maltin u minħabba s-sagrifiċċju tagħha l-Maltin jagħmlu l-kuraġġ insomma u jelbu lit-toroq. Ftit wara Rosato, ftit wara dawn l-affarijiet li semmejna, f'Malta nħoloq dak li nsejħulu t-teatrin. Sewwa ġifieri dak kien teatru tad-dilettanti magħmul fil-komunitajiet l-ewwel fil-Belt u fil-Kottonera mbagħad beda jinfirix madwar Malta kollha. Dal-perjodu irridu niftakru li huwa l-perjodu illi jaħbad mal-liberalizzazzjoni tal-istampa. Ġifieri meta bdew jixxandu l-ewwel gazzetti bil-Malti. U n-nies tat-teatru bħalma kienu jużaw il-gazzetti biex jinformaw dwar l-opera, bdew jinformaw dwar l-attività tat-teatrini. Interessanti li fi ftit snin ħafna gazzetti bdew jagħtu paġni sħaħ l-attività tat-teatrini, anki forma ta' kritika primittiva, sakemm wasalna fis-sittinijiet tas-seklu 19 illi kellna saħansitra gazzetti sħaħ iddedikati lill-attività teatrali, il-biċċa kbira bil-Malti. It-teatrini tal-seklu 19 kienu l-ewwel nett dak li nistgħu nsejħulu teatru fqir. Ġifieri dawn kienu jaħdmu bl-inqas riżorsi possibbli. L-atturi ma kinux jitħallsu, kienu jpinġu x-xeni huma, kienu jagħmlu bażikament kollox huma, u allura l-biljetti kienu jkunu irħas ħafna. Ġifieri n-nies ma kinux jistennew affarijiet kbar. Dak fuq livell ta' kwalità. L-iktar ġeneri importanti ta' dal-perjodu huma il-melodram u l-farsa. It-teatrini tal-bidu nafu li kellhom taħlita ta' Taljan u Malti. Ġifieri da qed nitkellmu fis-snin 40 tas-seklu 19. Però prattikament kważi mill-bidu mbagħad l-importanza x'jaqleb għal kollox lejn il-Malti. Ma ninsewx daw kienu teatri għan-nies fl-irħula u fl-ibliet illi ma kellhomx aċċess jew kellhom aċċess limitat għat-teatru tal-opera u teatru professjonali. Daw kienu n-nies li qed imorru
it-teatrin u ħafna drabi n-nies li qed jagħmluh kienu nies ta' ftit jew xejn skola illi allura kienu jifhmu biss bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.